Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Llum niċċelebraw it-tifkira ta' San Bonaventura, isqof u dottur tal-Knisja. Niċċelebraw din il-quddisa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Ħuti biex titħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu l-maħfra ta' Alla. Ħenna lina mulej, uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-isqof San Bonaventura fis-sema, nitolbuku Alla li tista' kollox, li nimxu l-qudiem bit-tagħlim u bl-erf tiegħu u nħabbirku bla eda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabtu. Bibnek, Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Ġakob widdeb lill-uliedu u qalilhom: Jiena sa ninġabar ma' niesi, idfnuni ma' missirijieti, far li hemm falqa ta' Efron il-Ħiti, far li hemm falqa ta' Makfel biswit Mamri, far tal-Kanan, li Abram kien xtara minant Efron il-Ħiti, qabar tiegħu. Hemm difnu lill-Abram u l-Sara martu, hemm difnu lill-Iżak u r-Rebekka martu, u hemmhekk jintfint lil-Lija minant ulied il-Ħittin inxtrat dil-għalqa, bar li hemm fiha. Meta Ġakob temm iwiddeb lill-uliedu, ġabar riġlejh fil-frix tal-aħħar nies u nġabar ma' niesu. Uħud Ġuseppi bdew jibżgħu għax kien miet missierhom u bdew jgħidu: min jaf jekk jibdix jobodna Ġuseppi u jroddilna d-denni kollu li għamilnielu. Għalhekk bagħtu jgħidu lil Ġuseppi: qabel ma miet missierek ordna u qal. Dan għejdu lil Ġuseppi: iddew aħfer id-dnub ta' ħutek u ħtijietom għax ħsara għamlulek. U issa nitolbok aħfer id-dnub tal-qaddejja ta' Alla ta' missierek. U Ġuseppi beka huma u jkellmuh. Uħutu ġew u nxteħtu f'wiċċhom fl-art u qalulu: arana, hawn aħna l-sira tiegħek. U Ġuseppi qalilhom: la tibżgħux, jaqgħu jien flok Alla. Jekk intom ġibtuli fuq id-deni, Alla bidlu fil-ġid biex iżomm ħajja kotra ta' ġnus bħalma huma llum. U issa la tibżgħux, jien nagħtikom tiklu lilkom u l-itfal tagħkom. Hekk farġuhom u serħulhom moħħhom u laqtulhom qalbhom. U Ġuseppi kien jammar fl-Eġittu u dar missieru. U Ġuseppi kellu 110 snin. U Ġuseppi ra ulied Efram sat-tielet nisen u wkoll ulied Makir bin Manassi li twildu fuq l-irkubtejn Ġuseppi. U Ġuseppi qal lil ħutu:
jiena semmut u Alla għad iżurkom żgur u jtellakom minn din l-art l-art li ħalef lill-Abram, lill-Eżak u lil-Ġakob. Imbagħad Giuseppi ġal lill-ulied Iżrael jaħilfu u qalilhom: Iva, Alla għad iżurkom żgur u intom ittellaw għadmi minn hawn. U Giuseppi miet ta' 110 snin, ibbalzmawh u qeduh f'Tebut fl-Eġittu. Il-kelma tal-Mulej. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Faħru l-Mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-oġġebujiet tiegħu kollha. Flimkien għamlu l-qalb intom tfittxu lill-Alla. Faħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-Mulej. ħabirku biex tarfu l-Mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Għamlu l-qalb intom tfittxu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġustizzji tiegħu. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Inqumu bil-wieqa. Alleluja, alleluja. Jekk tkunu imkazbrin minħabba f'isem ta' Kristu, ħenin intom, fuq komandkom l-Ispirtu ta' Alla. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: ma hemmx dixxieplu aqwa mill-imgħallem, anqas il-sir aqwa minn sidu. Biżżejjed għad-dixxieplu jekk joħroġ jixbaħ lill-imgħallem tiegħu u lill-sir lil sidu. Jekk lil sit id-dar tawħ il-laqam ta' Belzebul, kemm aktar lin-nies ta' daru. Għalhekk la tibżgħux minnhom. Għax xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'widnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ għasafar tal-bejt mhux bħabba jinbiew u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu u magħdud. Mela xejn la tibżgħu, intom aqwa minn ħafna għasafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena ukoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-Mulej. Natfu minn dubitna. Allura dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna jurina lil Ġesu li juri lill-apostli tiegħu xemm jistennihom fil-missjoni tagħhom fid-dinja. Għaliex bħalma smajna anke fil-Vanġelu tal-bieraħ li fil-fatt huwa l-istess diskors li jkompli.
Il-missjoni tal-apostli fid-dinja hija missjoni li tiltaqa' ma' l-oppożizzjoni, ma' persekuzzjoni, ma' taħbit. Għaliex? Sempliċement għaliex il-Vanġelu ma jaqbilx ma' xejra tad-dinja. Sempliċement għaliex il-mentalità tad-dinja hija differenti minn dik ta' Ġesu Kristu, minn dik tal-Vanġelu. Allura, jekk aħna anki nħarsu l-istorja, il-Knisja dejjem kienet imħabta mid-dinja. Għaliex kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu, kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom. Imma intom m'intomx tad-dinja. Intom fid-dinja, imma m'intomx ta' din id-dinja. Allura din hija l-biċċa xogħol kollha ħuti, illi x-xandir tal-Vanġelu ma jistax jadatta ruħu għal-mentalità ta' din id-dinja, għal-mentalità tal-bniedem bla Alla, għal-mentalità tal-bniedem illi għalih l-importanti huwa l-kumdità tiegħu. Il-Vanġelu huwa xi ħaġa li lem minn dan kollu. Il-Vanġelu ixandar il-ħajja ta' dejjem, u din il-ħajja ta' dejjem tinkiseb kif? Bil-misteru tal-għejt. Billi wieħed jiċħat lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi wara Ġesu Kristu. U dan id-diskors naturalment ma joġobx lill-bniedem tal-lum. Lill-bniedem tal-ebda żmien fil-verità. Li inti tiċħat lilek innifsek. Mhux hekk. Li aħna qegħdin f'dinja li tgħidilna għamel għandek aptit. Ara li dejjem tkun aqwa minn ħadd ieħor. Affeċ fuq l-ieħor. Ħalli taħta fint. Għamel skont il-ġibdiet u x-xejriet tiegħek. Għamel li trid għax inti akbar minn Alla. Għax inti sirt Alla. Din hija t-tentazzjoni tal-bniedem. Li jpoġġi lilu nnifsu flok Alla. Li jieħu l-post ta' Alla. Jiena nagħmel li rrid. Jiena m'għandix bżonn il-kelma ta' Alla. Jiena m'għandix bżonn min jgħidli x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, għax jiena bravu, intelligenti. Mhux hekk. Dan li qed innejxu madwarna din il-kultura. Imma Ġesu jgħidilna tibżgħux minnhom. Tibżgħux. Tibżgħux minn dan it-taħbit. Tibżgħux meta jgħajrukom. Anzi x'jgħid Ġesu. Ibżgħu ħażina għalikom meta jfaħrukom u jxafxpulkom u jgħidulkom prosit. Ħażina għalikom jgħid Ġesu. Għax l-istess għamlu lill-profeti foloz. Lill-profeti foloz. Jekk aħna rridu nkunu profeti ta' veru, għandna għax nistennew min jgħajjarna, min jippersegwitana u min jgħid il-gideb fuqna. Il-Vanġelu qed jgħidu dan, mhux opinjoni tiegħi. Imma Ġesu jgħidilna tibżgħux. Tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem. Tibżgħux minnhom. Ġesu jgħidilna minn ħaġa waħda jibżgħu. Minn dak li għandu l-ħila jitfek fl-infern. Minn dak li jaqtek minn Alla. X'inhu dak li jaqtek minn Alla? Huwa dnub. Huwa id-dnub. Għalhekk il-Knisja titkellem fuq is-serjetà tad-dnub. Għalhekk it-tagħlim tal-Knisja f'kull żmien minn żmien l-Apostli dejjem tkellmet fuq il-kruwa ta' dnub. Għax id-dnub mhuwiex li jiena sempliċement nikser il-liġi. Imma dnub li joqtolni għax jaqtani minn Alla. Għax jaqtani mill-ħajja vera li huwa Alla. Din hija s-serjetà ta' dnub. Id-dnub huwa velenu li joqtol li jġib il-mewt. U l-velenu tista' ssejjaħlu li trid. Tista' ssejjaħlu progress, tista' ssejjaħlu tolleranza,
tista' ssejjaħlu modernizmu, tista' ssejjaħlu li trid, il-kliem kollu sabiħ, inklusività u ma nafx iktar. Imma l-velenu jibqa' velenu jekk tixorbu joqtlok, m'għandekx ċans. Għalhekk Ġesu jwissina fil-Vanġelu. Ibżgħu mhux mill-paroli. Ibżgħu mhux minn dawn il-kummedji tad-dinja. Ibżgħu mid-dnub. Għax id-dnub huwa il-velenu li joqtol mhux il-ġisem, imma li jixħtek fl-infern. Jiġifieri li jaqtek minn Alla għal dejjem. Ejja ħawti Ġesu jitkellem fuq l-infern ukoll. Ġesu jitkellem fuq l-infern. L-infern huwa possibilità, huwa possibbli. Hemm possibilità li jiena nitlef ruħi. Ejja. Hemm possibilità li jiena jekk nirrifjuta l-imħabba ta' Alla li jiena nkun maqtuħ minnu għal dejjem għax Alla jirrispetta id-deċiżjoni tiegħi. Allura ħu tiegħi jew nitolbu lil Mulej u xekk biex jatina li aħna nfittxu fejn hemm il-ħajja vera, fejn hemm dak li jiswa, dak li jibqa', dak li ma jittikilx, dak li ma jgħaddix bis-żmien. X'inhu dan? Dan huwa l-ħajja li qed jatina Alla, il-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. Ejjew niċċelebraw din l-Ewkaristija b'din ix-xewqa u xekk li nħallu lil Mulej Ġesu jagħmilna ħolqien ġdid ħalli aħna nkunu nistgħu ngħixu fih. U tiegħu nresqu t-talb tagħna quddiem il-Mulej. Jieqaf Mulej mal-Knisja tiegħek watija li xandar il-bxara tajba satruf l-art kollha nitolbuk Mulej biex tibgħat ħafna ħaddiema fil-għalqa tal-ħsad tiegħek, nitolbu Mulej għal paċi fid-dinja biex inti tagħti lill-bnedmin li jgħixu bejnietom fil-mħabba u fil-ftijiem tal-aħwa. Nitolbu għal dawk li huma maħkuma mill-ħażen u mill-vizzji biex inti Mulej tqaċċat minnhom il-ktajjen tax-xitan. Nitolbu Mulej għal morda u għal dawk li qegħdin ibatu biex inti Mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Nitolbu għal ħbibna u qrabatna li jitalbuna biex tiftakru fihom fit-talb tagħna ħalli l-Mulej jagħtihom skont m'għandhom bżonn. Nitolbuk Mulej għall-familji, għall-mejtin tal-familji tagħna biex inti Mulej iddaħħalhom fil-għena ta' dejjem. Mulej missier qaddis ilqa' dan it-talb li qegħdin nagħmlulek u fil-ħniena tiegħek ismana u agħtina dak li neħtieġu bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulejhom li wlied ma' qudiemek biex kollu
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li waqt li jkollna f'idejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek l-Ispiritu Santu jimliena bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal San Bonaventura fil-ħidma tiegħu għat-tixrid tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħajr lill-mulej Alla tagħna tassew sewwa xieraq dmir tagħna u għajn ta' salvazzjoni li jinfaħruk dejjem inroddulek ħajr. Alla ta' dejjem u li tista' kollox bi Kristu ibnek il-waħdini. Huwa waħdu huwa li mallem tagħna. Il-kelma tiegħu hija mużbieħ fil-mixi tagħna u s-salib tiegħu l-uniku erf tagħna. Fil-pjan ta' mħabbtek għalina inti dawwalt lil San Bonaventura u permezz tat-tagħlim tiegħu tferraħ lill-Knisja tiegħek bil-ġmiel tal-għaġeb tal-erf tiegħek. Għal dan l-emil tat-tieba tiegħek faqda mal-anġli u mal-qaddisin kollha bleħen wieħed intennu l-innu tal-glorja tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarrada mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna issirna. Fis-sebek da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħal maħna naħfru lil min ħadd jalina u naddaħallix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-siliem nagħtikom is-siliem tiegħi. Alla tħarix lejn dubietna, żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu berana ħajbni u tiegħek fis-sema. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix tidħol taħt is-saqf tiegħek. Iżda jitkellmu waħda u ruħ tkellmu fihom.
nitolbu. Issa li qawwejtna bl-ikel tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk biex kif wissiena San Bonaventura qatt ma nieqfu nroddulek ħajr għad-doni li jogħġbok tatina bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.